Flittra tijaw Jose Manuel Barroso għan li dikjarazzjonijiet ta' John Dalli li għet jieġi trattad b'mod mux korret ma jinftemux. Barroso jizit li John Dalli ina ta' ħafna opportunitajiet biex jati reazzjonijiet tijaw għall investigazzjoni li saret fil-konfront tijaw. Dwar il-rezenja Barroso għan li John Dalli dikjara il tijaw minna jirebdan u din ir-riżenja ija irrevokabli. Minna tijaw l-erba nofsinar John Dalli għall-ewwel darba wara rizenja tijaw indirizza konferenza tal-ahbarijiet fi Brussel. Dalli ħabbar li s-serifitt eċa d-danni li l-Kommissjoni Ewropea u li l-Ufficio ta' Kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea l-Olaf. L-eks-Kommissarju saħak li jritin għadda f u saħak li għadwet jistenna talba formali għal-rezennjatijaw u li ziet li mux seri waqqa fil-ħatra ta' Kommissarju Ewropeu Malti mifloku. Uwa il-refera għal-dawk li sejjaħ pala interessi elettorali pala il-kawza għal-fat li l-gvern Malti naqas mill-li Sadan it-tant fi zvilup ġdid tabret ir-riżenja ta' Christian Timmermans min ċermen tal-Bord ta', ta Supervizjoni tal-Olaf brabta ma' riżenja ta' John Dalli. Il-mezzi ta' xandir Ewropej qed jgħidu li Timmermans ir-riżenja minħabba li informa l-ewwel lill awtoritajiet Maltin dwar l-allegati irregolaritajiet fil kasta ta' John Dalli qabel ma' informa l olaf Fost il-membri ta' dan il bors ta' Supervizjoni tal-Olaf emri ta' Kembri li taħdem fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru.